L-Aġenzija ta' Kreditu Standard & Poor's eżaminat il-pjanijiet tal-Gvern fosthom dak fil-qasam tal-enerġija. L-istess Standard & Poor's ikkonkludiet li l-outlook ta' kif qed tiżviluppa l-ekonomija ta' pajjiżna baqa' wieħed stabbli u għaldaqstant tara li l-Gvern huwa wieħed b'saħħtu. Jirrikonoxxu Standard & Poor's l-inizjattivi li qed nieħdu b'mod immedjat għal ħolqien tax-xogħol. Qed jgħidulna wkoll li jaraw li dan il-Gvern huwa b'saħħtu biżżejjed, għandu mandat elettorali b'saħħtu u jista' jagħmel ir-riformi. Waqt kollegament telefoniku fuq One Radio il-ħadd filgħodu, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-qasam ta' l-enerġija kien mitfuħ fil-ġemp minn amministrazzjoni preċedenti fejn dan il-qasam kien jagħmel parti minn ministeru kbir ħafna. Xi ħaġa li waslet biex bosta familji u negozji sofrew minn kontijiet għolja. Dwar l-enerġija għalina din hija priorità, jien kont konvint, il-snin konvint li dan huwa qasam fejn nistgħu nagħmlu ferm u ferm aktar. Fejn il-pajjiż tħalla hawnhekk ġie diżappuntat mill-amministrazzjoni preċedenti fil-qasam tal-enerġija. Dwar il-park tal-familja Futilajn, Joseph Muscat qal li dan kien infetaħ ta' malajr u sostna li korrettament il-Ministru Leo Brincat ikkummissjona studju indipendenti dwar l-operat tiegħu. Mill-konklużjonijiet li ħarġu mir-rapport xi ħadd irid jerfa' ir-responsabilità għal Joseph Muscat. Il-Prim Ministru spjega kif mill-impjant ta' Santa Tnin kellu jkun ġenerat elettriku għal 1400 dar, iżda wara dan ir-rapport instab li huma biss 45 dar li huma fornuti bl-elettriku minn dan l-impjant. Il-mexxej Laburista spjega wkoll kif l-istess rapport kien ikkonkluda li jista' jkun hemm xi periklu minn irwejjaħ u għalhekk b'responsabilità il-Gvern għalqu temporanjament. Aħna għalaqnieh b'responsabilità. Bħala responsabilità mela jien nista' nerfa' responsabilità ta' xi ħaġa li issa qiegħda iswed fuq l-abjad qed jgħidu ili hawnhekk u nħalli lin-nies ta' Witilajn tas-Sawt kull min jmur bit-tfal tiegħu il-park tal-familja. Ma nafx x'issa jiġri sena, sentejn, 3 snin down the line jiġri xi ħaġa l xi tifel. U mbagħad ngħidu iva konna nafu, konna nafu. Fl-aħħar nett il-Prim Ministru għamel aċċenn ukoll għal liġijiet li daħlu fis-seħħ fil-Parlament fosthom il-liġijiet tal-whistleblower u tneħħija tal-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi fuq reati relatati ma' korruzzjoni. Liġijiet li kienu ilhom 25 sena sabiex jgħaddu.